Il-membru parlamentari Justin Caruana tkellmet fuq il-ħiliet fit-tmexxija li wera Louis Grech f'kull kariga li kien fiha tul is-snin. L-ewwel nett, Louis Grech huwa persuna validissima u matul is-snin f'kull kariga li jokkupa dejjem wera li huwa persuna kapaċi ħafna u għandu sense of leadership qawwija u allura dan il-pass li jagħmel biex ikun deputy leader għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista ċertament hija xi ħaġa pożittiva. Il-Parit Carmen Ovella deskriva lil Angelo Farrugia u lil Louis Grech bħala żewġ tieħbieb personali tiegħu u li ħadem magħhom il-qrib huwa rringrazzja lil Angelo Farrugia tal-lealtà li wera fejn ħeġġu jibqa' jimmilita fih dan il-Partit Laburista. Min-naħa l-oħra, Louis ħabib tiegħi wkoll, ħdimna flimkien, konna studenti flimkien, ħdimna meta jien kont tat-turiżmu kien tal-Air Malta, ħdimna anke fih dan il-partit. Louis huwa bniedem illi apparti illi għandu ċertu ora ta' pożittività, għandu wkoll background ta' suċċess fil-karriera tiegħu, għandu wkoll track record fejn jidħol ix-xogħol, kemm lokalment u kemm anke fil-Brussell. Charles Manjon iddeskriva lil Louis Grech bħala strument ta' għada li ser ikun qed jgħin lill-Partit Laburista tul il-kampanja elettorali. Louis ħajkun strument ta' għada, strument iktar ukoll li ħajjgħin lill-partit fil-kampanja elettorali li qiegħda magħna. Jgħinha bil-kapaċitajiet tiegħu, jgħinha għax għandu perception ukoll tajba ħafna politika u qiegħed qrib in-nies. Jibat messaġġ dirett ukoll lil Angelo Farrugia. Jiena nifhem il-weġa li għandu meta titfa' riżenja xi ġorr ir-responsabilità xi ħaġa li kont għamilt jien snin ilu, imma nassiguraħ li meta ġorr ir-responsabilità politika u fil-każ tiegħek kien ġarret ir-responsabilità politika għal deċiżjoni ta' ħadd ieħor, allura tħoss iktar, imma meta ġorr ir-responsabilità politika il-poplu japprezzak iktar u m'għandix dubju illi Angelo qatt għandu postu fil-partit. Leo Brinkat minnaħa tiegħu tkellem dwar l-effiċjenza u l-esperjenza li jaħdem biha Louis Grech. Jaħdem f'mod ħiemet, jaħdem b'effiċjenza kbira u ma jiddiżappunta kant. Louis mhux biss għandu esperjenza lokali imma anke internazzjonali, imma jgawdi statura u anke stima. Meta ngħidu stima u xejn nitkellmu biss tal-Laburisti u tal-Floating Voters Maltin, imma anke ta' nies prominenti ħafna bħal Mario Monti, illi ħadem flimkien ma' Louis fuq mill-inqas żewġ rapporti. U kien wera apprezzament kbir għax-xogħol fejjed li għamel Louis Grech. Kien konvinz li da x-xogħol se jkun riflessu ukoll fil-ħidma tiegħu bħala deputat mexxej tal-Labour Party. Joe Mizzi, wieħed tal-Grupp Parlamentari Laburista, jgħid li Louis Grech f'dan l-irwol ġdid mhux ser jibbenefika biss il-Partit Laburista, iżda l-pajjiż kollu. Kariga bħal dik wieħed jittjara l-interess tal-partit u l-interess nazzjonali, mhux iqgħod jara l-vantaġġi tiegħu jew l-interess tiegħu. Jiena li għandi esperjenza fil-Parlament f'kariga li għandi jiena. Wieħed jara l-ingredienti ta' deputy leader għall-Parlament li tkun li jkun accountable, ikun trasparenti, ikun leali u ikun knowledgeable u jiena nemmen illi Louis Grech għandu dawn ingredienti u allura li nemmen jiena li il-Partit Laburista u anke l-pajjiż se jimxi l-qudiem b'din il-kariga ta' Louis Grech. Evaris Bartolo deskriva n-nomina ta' Louis Grech għal deputat mexxej Laburista bħala waħda li tikkonferma li żmien l-antagonizmu li juru ċertu esponenti nazzjonalisti għadda u li l-aqwa tal-politika hija l-konfrontazzjoni tal-ideat. Aħbar sabiħa l-Malta li ntlaqet tajjeb minn setturi differenti tas-soċjetà Maltija. L-art tal-politika Maltija meta nagħmluha ġlieda bejn il-klieb minn jinbaħħ u minn jikdem li żjed. L-isbaħ tal-politika Maltija meta tkun konfronta idejat, x'inhuma l-aħjar idejat, l-aħjar inizjattivi biex inġibu l-Malta l-qudiem. Nemmen li Louis Grech se jgħin għal din it-tip ta' politika, konfronta idejat u inizjattivi, flok, piki u tajjir fil-vojt.